Mattew 26 u nibdew naqraw minn vers 1. U ġara li meta Ġesu temm dal-kliem kollu qal lid-dixxipli tiegħu: tafu illi wara jumejn isir lejt u bniedem ikun mitluq biex ikun mislub. Imbagħad inġabru f'assembleja is-saċerdoti ewlenin u l-anzjani tal-poplu fil-palazz tas-sommu saċerdot jismu Kajfa u komplottaw sabiex jarrestaw lil Ġesu bi ħjiena u joqtluh. Ma qalu mhux matul il-festa li ma ssirx xi ħamba fost in-nies. Issa meta Ġesu kien Betanja fid-dar ta' Xmun l-imġiddem, resqet fuqu mara li kellha kunjett tal-alabastru bifwieħa prezzjuża wisq u sawbitu fuq rasu waqt li kien irreklinat mal-mejda. Imma malli d-dixxipli raw hekk kienu indignati, kienu irrabjati u qalu: għala dil-ħala, għax din setet imbiegħet b'loli u l-flus jingħataw lill-foqra. Imma Ġesu konxu ta' dan qalilhom: għaliex qed tissikkaw lil din mara? Għax opra tajba għamlet miegħi. Għax il-foqra dejjem għandkom magħkom, imma mhux dejjem għandkom lili. Għax billi sawbet dil-fwieħa fuq ġismi, din għamlet hekk biex tħejjini għad-difna. Tassew ngħidilkom, kull fejn huwa proklamat dan l-Evanġelju fid-dinja kollha, li għamlet din se jkun mitkellem ukoll bħala tifkira tagħha. Din hija l-kelma tal-Mulej. Amen. Qatt ma niġbaw nixxemxu għad-dija tal-imħabba t'Alla. U ma tinix tort, għaliex esperjenzjajnija u nafu x'jiġifieri meta ngħidu il-Mulej ħobbni. Imma llum se naraw l-imħabba tagħna lejn Alla, ir-reazzjoni tagħna, ir-responsorjal tagħna. Aħna li doqna u rajna kemm huwa ħelu l-Mulej, nafu x'jiġifieri l-imħabba t'Alla. Illum se nitkellmu dwar l-imħabba esaġerata tagħna lejn Alla. Ispirati minn din il-mara, nafu kif jisimha Marija ta' Betanja, illi wried din l-imħabba esaġerata lejn Ġesu Kristu, illi Ġesu tant ħa pjaċir bija u rrikmanda. Il-kuntest issa nafu illi Ġesu għadda 30 sena minn ħajtu jaħdem fl-oskurità fil-workshop tal-missier putattiv tiegħu. In-nies kienu jaħsbu li huwa missier u ma kienx missieru. Għalhekk ngħidu l-missier putattiv tiegħu. U mbagħad l-aħħar 3 snin jaħdem għal missier Smewwieti tiegħu. U nindunaw allura li mhux il-kwantità ta' snin li tot il-kwalità. Ġesu għallem dwar is-Saltna Smewwiet, għamel patafjun mirakli biex juri li huwa s-sit Smewwieti u issa wasal biex itemm il-missjoni tiegħu u wettaq il-kapulavur tiegħu il ħadd ma seta' jagħmel ħliefu illi jagħmel tpattija għal dnubietna u jirrikonċiljana mal-Alla. Ġesu allura hawnhekk qorob lejn il-qofol tal-ministeru tiegħu billi jkun moti għal ħtijietna ħalli ikun mbagħad imqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. F'dan l-istorja li rajna għandna ħafna kontrasti. Ġesu qiegħed ibassar il-mewt tiegħu, jaf se jiġrilu, l-assasin il-kbar qegħdin jikkompluttaw bil-brikkunaġni kontra tiegħu, waqt li l-mara tesprimi din id-devozzjoni intensiva u eċċezzjonali tagħha. It-tema, jekk ikollna nsibu tema ta' din il-ġrajja kollha, nistgħu ngħidu li l-dixxipolat aħna dixxipli, nħobbu li niddeskrivu li nafusna bħala dixxipli jew studenti ta' Ġesu. Ġesu għallim għallem tagħna u għalinna intom tagħmlu sewwa issejħuli għallim u sit għax hekk jien. U allura Ġesu jippretendi li aħna nobduh u aħna tajjeb li nsejħulu sit. U dik hija l-korsa, dik hija l-mixja tad-dixxiplu illi għandha tkun immarkata skont l-istorja, immarkata b'imħabba sagrifiċjali. Imħabba illi mhux sakemm nibqa' komdu
jew sakemm huwa konvenjenti għalija, imma imħabba illi tferra kollox quddiem Ġesu u għalih, imħabba sagrifiċjali u devozzjoni iffokata fuq Ġesu. Nibda biex naraw l-ewwel nett is-sovranità ta' Kristu illi jaf illi se jbati u se jkun maqtul. Ġara li meta Ġesu temm dal-kliem kollu qal lid-dixxipli tiegħu tafu illi wara jumejn isir lejt kien fadal jumejn għal-lejt. Bħal Ġesu kien jaf illi dakinhar bin il-bniedem ikun mitluq jew ikun tradut biex ikun mislub. Ġesu huwa kompletament konxju tas-sofferenzi li hemm jistennewh tal-mewta imminenti tiegħu, kien jaf illi dak li ħajjiġri 50 jiem oħra ma kienx xi inċident jew xi traċedja, Ġesu mhuwiex il-vittma hawnhekk. Ġesu huwa is-sultan huwa ir-raj tajjeb illi lest iva, illi għad ħajtu għan-naċ tiegħu. Li jeħlishom minħal il-lupu sabiex ikunu tiegħu għall-eternità. U allura Ġesu nnifsu qiegħed iħabbar da minn qabel biex id-dixxipli tiegħu ma jkunux skandalizzati, jgħidu x'ġara u ma ġara. Ġesu ried jafżhom u wera illi dan huwa proprjament it-twettieq tal-pjan sovran tagħna. Alla mill-eternità kien iffissa dawn il-ġrajiet, infatti f'Iżajija 53 vers 10 jgħidilna li kienet ir-rieda ta' Jaħwe illi jisħqu lill-ibnu, illi ħalli jisofri. Edu fil-għali, meta ruħu tagħmel offerta għal-tija, ekku, il-mewt ta' Kristu hija offerta biex il-ħtija titneħħa minn fuqna. Kif? Billi ħada u fuq innifsu. Meta ruħu tagħmel offerta għal-tija se jara lin-nislu wara qiegħed ukoll iħabbar il-reżurrezzjoni tiegħu, il-qawmien tiegħu, se jara lin-nislu wara li jmut, se jipprolunga l-jiemu, ir-rieda ta' Jaħwe se ssib ir-risq fidu. U din xi ħaġa wkoll li Pietru spjega f'Pentekoste meta kien hemm in-nies miġbura qed jispjegalhom x'ġara u qalilhom li dan Ġesu merħi skont il-pjan definit, pjan definit. Mhux pjan li tista' tikkoreġġih jew temendah jew żżid miegħu, huwa pjan definit. Alla jaf x'inhu jagħmel. U dak li ġara, dak li naqraw fil-Vanġelu ġara skont il-pjan definit u t-tarif minn qabel talla il-dan Ġesu intom sallabtu u qtiltu bidejn nies bla liġi. Kien Ġesu irrid jassigurana illi għalkemm jiġrulna ħwejjeġ koroħ. Il-falli kien ħajjieħu passjoni bħal dik u imut mewta ta' għajb imdendel, msammar ma' salib, irrid jurina illi mhux dak li jidher minn barra ħankejlu il-favur Alla lejna skont dak ma jidher minn barra. Ġesu huwa l-maħbub Alla. U għalliben il-maħbub tiegħu. U frattant Alla ċedieha għall-mewt. U allura anke fil-ħajja tagħna ta' kuljum rridu naraw illi nafdaw fis-sovranità ta' Kristu. Xi jġrilna u ma jiġrilniex nassigurakom li kollox jiġri skont ma sidna u l-mgħallem tagħna jrid li jiġri. Ara ma tgħidx darba il-mulej nesieni jew x'qed jiġrili. Il-mulej huwa sovran anke f'nofs il-provi u l-inkwiet li ngħaddu minnu. Ġesu mhuwiex sorpriż bit-tbatija, anzi dik it-tbatija jaħtara għal glorja tiegħu il għaliex wara id-tbatijiet tiegħu kienu qed jistennew il-glorja tiegħu. Imqajjem minn bell-imwiet u eżaltat fl-ogħla smewiet. Biex hekk issa għall-isem ta' Ġesu kull irkoppa tmej, kull insien jistqar li Ġesu huwa Jaħwe, huwa il-Kurjos, huwa Alla innifsu. Ġesu ħatar il-batijiet tiegħu għall-glorja tiegħu imma wkoll għall-ġid tagħna. Il-profitt, il-gwadan tal-mewta tiegħu kienet ħatissarraf fil-li aħna nkunu mirbuħin għas-saltna smewitija tiegħu. Naraw kif waqt Ġesu jaf se jiġrilu
il-komplott sovversiv tal-mexxejja reliġjużi. Dawn kienu jiftaħru li jafu il-Alla, mentri hawnhekk jgħidilna biħjiena bi brikkunaġni kienu qegħdin minn taħt u bil-pulit jaraw kif lil dan Ġesu ta' Nazaret li ħarbtilhom is-sistema kollha tagħhom biex jqerduh u jeħelsu minnu. Ma tinġabru fl-assembleja il-saċerdoti ewlenin u l-anzjani tal-poplu fil-palazz tas-sommu saċerdot jismu Kajfa. Mela qegħdin jagħmlu dan il-kunsill, din il-laqa straordinarja il għaliex issa dana mal-ħajt u rridu nieħdu azzjoni. Ikkomplottaw biex jarrestaw lil Ġesu biħjiena u joqtluh, imma qalu mhux matul il-festa. U ma kridu, mhux matul il-festa għaliex tant ħajkun hemm nies fil-festa u ġerasa tkun maħnuqa bin-nies illi jekk tiġri spark u jkun hemm xi irvel tan-nies nispiċċaw ħażin. U qalu ħajja ġiġi kollha ħadd normal imbagħad noqtluh dak il-pjan tagħhom. Imma Alla qal le matul il-festa. Ġesu miet matul il-festa. Għaliex għax huwa l-ħaruf tal-għid. Huwa l-ħaruf tal-għid li neħħi d-dnub tad-dinja. U allura dawn in-nies narawhom li huma nies imwebsa bid-dnub. Għandhom il-pjanijiet tagħhom, pjanijiet li huma kontra l-pjan tal-Alla u frattant min jeleb il-pjan tal-Alla. Il-pjan tal-Alla huwa dak li seħħ dawn il-nies reliġjużi ngħid bil-brikkunaġnu bil-ipokrezija kollha tagħhom, ipokrezija sfaċċata, jikkontrastjaw ħafna mad-dikjarazzjoni miftuħa ta' Ġesu dwar il-missjoni tiegħu. Ġesu ma ħebiex. Qal pubblika, anzi qal ripetutament matul il-ministeru tiegħu illi se jsofri, se jkun tradut, mislub u wara 3 ijiem jerġa' jqum. Il-ħewa tiegħu qegħdin jagħmlu kollox bis-sigriet minn taħt. U allura rridu l-aħwa noqogħdu attenti li ma nagħtux valur lis-sigurtà tagħna b'tal mod u manjera li nittradixxu lil Ġesu. Il għaliex ħafna drabi għandna ħabta li nqisu l-status tagħna, il-fama tagħna, x'se jiġri lilna. Dawn in-nies beżaw illi jekk iħallu kollox sejjer kif inhu u Ġesu qed isir aktar u aktar popolari, se jiġu r-Rumani jeħtulna postna u jkaċċuna minn ardna. Dik kienet beża tagħhom. X'se jiġri minna? Il-pożizzjoni tiegħi. U rridu noqgħdu attenti li aħna ma jiġrilniex bħalhom. Il-fedeltà tagħna lejn Ġesu għandha tkun ħajdu hekk il-labra tal-pinnur tagħna. Aktar minn kollox, id-deċiżjoni tiegħi jkunu jiena rrid nibqa' fidil lejn Kristu Sidi. Dawn in-nies ovvjament ma setgħu jagħmlu xejn ħlief jopponu lil Ġesu il għaliex kienu nies omja. U Ġesu qalilhom darba qalilhom illi intom qegħdin tgħidu li taraw u allura l-għama tagħkom se tibqa' fuqkom. Il-bniedem hekk hu, Rumani 8:7 jgħidilna ċaru tont illi l-bniedem naturali, il-bniedem mingħajr l-Ispiritu Santu huwa ostili għal Alla. Jopponih l-Alla. Nerġa' ngħidilkom dawn kienu nies reliġjużi u jaħsbu li huma l-krema tas-soċjetà. U frattant naraw dik il-mibeda tagħhom lejn dak li Alla iħobbu b'imħabba infinita lejn ibnu Ġesu. Per mhux kulħadd għandna din l-eċċezzjoni ta' il-mara. Din mara nafu mill-Vanġel l-oħra kien jisimha Marija, illi turi din id-devozzjoni stravaganti lejn Ġesu. Mhux devozzjoni konvenzjonali jew devozzjoni ta' 5 minuti fil-ġimgħa. Mija devozzjoni stravaganti. Devozzjoni eċċezzjonali. Din l-imħabba profonda u stravaganti li turi lejn Ġesu, illi kważi iġġelna nistħu lilna. Iġġelna nistħu, għax ngħidu waslet biex tagħmel hekk. U jien x'qatt tagħmel ta' Ġesu biex nuri, biex nesprimi l-imħabba tiegħi lejha. Din mara tapprezzah lil Ġesu bħala l-inkomparabbli. L-inkomparabbli. Għandi lilu, għandi kollox. Għandi lilu ma jonqosni xejn. Hija miġbuda lejh emozjonalment, bir-rieda tagħha,
بالintelligenza tagħha, b'kull ma għandha miġbuda lejh aktar minn kollox u kulħadd. U tagħmel din il-ħaġa stramba illi naqraw vers 6 meta Ġesu kien Betanja fid-dar ta' Xmul l-imġiddem, ma nafux min kien dan, ma probabbilment kellu xi marda tal-ġilda, ma kienx imġiddem fil-vera sens tal-kelma, għax kieku kien kollu jitwarrab mis-soċjetà. Imma jew laqmu hekk. Mela, u resqet fuq mara li kellha kunjett tal-alabastru, vażett maħdum apposta biex ipoġġu il-fwieħa prezzjuża wis ġo fih. U sawbitu fuq rasu waqt li kien irreklinat mal-mejda. Kien mindut mal-mejda kif kienu id-drawa tal-lut li jimteddu mhux ipoġġu fuq siġġu. U ġiet il-mara u spontanjament tikser dan il-kunjett u sawbu kollu kemm hu fuq rasu. Bekk tittejlu ara mulej kemm nħobbok. Illi talat illi swiela ħafna. Mill-Vanġel oħra naraw illi kien jiswa dik il-fwieħa tal-inqas 15,000 euro. Paga ta' sena ta' ħaddiem manwali, ta' ħaddiem li jaqlaħħa normali. Sena paga. U din l-ammont ta' flus ħarqitu f'50 sekondi. Għalik Ġesu. Għax tant inħobbok. Hija mħabba eċċessiva. Hija mħabba lilien minn kull loġika, moħħna jirraġuna mod ma li għamlet dil-mara spontanjament. Tilfet ir-raġuni u dak li kellha għażiż u naħseb jiena nissuspetta li l-fwieħa tagħkom in-nisa għażiża għalikom ma tgħaddux minħara vera. Jien ma ngħaddix minħara kodba u naf li n-nisa ma jgħaddux mingħajr il-fwieħa. L-iżjed ħaġa prezzjuża li kellha fid-dar u ma ħsibx kienet xi miljonarja di ġifieri. Betanja kienet raħal ċkejken. Però l-iżjed ħaġa li kellha bija riedet tagħti qima lill-Alla. Qima lill-mulej Ġesu qudiema ma baqax tikkalkula fejn jidħol Ġesu. Tajb nikkalkulaw u nagħmlu budgets u nippjanaw u naraw x'ħallaħqu. Imma di qal fejn jidħol Ġesu le. Fejn jidħol Ġesu jien nagħtih kollox. U allura dak il-kunjett kisrutu. Evanġelisti ieħor jgħidilna li d-dar imtliet bil-fwieħa, bir-riħa tal-fwieħa imtliet. Għandek xi kunjett tal-alabastru li qed iżommu fil-gwardarobba jew fil-gradenza li taf li messek tiksru għal Ġesu u taħlih fuqu. Tgħidli ma da ġenn. Din hija mħabba tal-ġenn, mhix normali. Jiena ngħidlek din hija mħabba tal-ġenna. Id-dixxipli infatti ikkritikawha u ishom saħnu, ishom irrabjaw. Għaliex qalu kieku beqtitu din ara kemm konna nagħtu karità lill-foqra. Irraġunaw b'moħħhom. Il-mara irraġunat mhux biss b'moħħha bil-totalità tal-enti kollha tagħha. Dak li għandi mulej jiena nagħtihulek. U għalhekk id-dixxipli malli rawek kienu indignati ġifieri tkun irrabjat għax taħseb li għandek raġun. U qalu għala dil-ħala. Wow. Ħala.
Għax din se tinbiegħed bl-għoli u l-flus jingħataw il-fuqra. Hemm huwa l-prammatizmu li aħna niftaħru bih. Kif naġixxi? Skont kif jaqbel. Dik hija il-catchphrase. Skont kif jaqbel, skont kif konvenjenti. Imma l-Ġesu jridu morru oltre minn hekk. Oltre minn hekk. Ma l-disċipli raw hekk. Infatti Marku jgħid xi wħud preżenti. Mela mhux id-disċipli kollha. U skont Ġwanni għala dil-ħela għax da se tinbiegħed bl-għoli u l-flus jingħataw il-foqra għala Ġuda l-Iskarjota. Skont Ġwanni. Għala Ġuda l-Iskarjota. Mela, li ġaraw hekk, Ġuda għala u xi wħud mill-apostli jew disċipli qablu miegħu. Qablu miegħu. Dik hija l-xenarju illi rridu nifhmu allura hawnhekk il-sinifikat tal-mument illi dawn in-nies kaxkru mill-prammatizmu allura flok ma ammiraw lil-mara għal dalat stupend li huma ma għamlux imma ara ta' xejn. Wow! Hekk ħaqqu Ġesu. Illi nagħtuh l-aħjar tagħna. Ikkritikawha. Ovvjament, Ġuda billi għalek bleħen jinstema. Wera qalb ta' rejba u ipokrezija. U l-protesta tiegħu turi l-qalbu ma kienx ta' Kristu. Infatti Ġesu anke meta għażlu lil Ġuda bħala apostlu għallilhom mhux jien għażilkom 12 u wieħed minnkom huwa xitan. Kien jaf. Però aħna d-disċipli tiegħu għandna tendenza nagħmlu l-istess, għandna tendenza li naraw xi ħadd minn ħutna li jagħmel xi ħaġa straordinarja u ngħidu qed jifissa. Qed jesaġera. Qed tifhem. Għax aħna bqajna lura, bqajna kajmani, bqajna indifferenti, bqajna għażenin għal biex nuru l-mħabba tagħna lejn Ġesu. Nikkritikaw il-ħadd ieħor illi huwa avvanzat aktar minna. Irridu nevalwaw il-motivi tagħna għalfejn qed naqdih Ġesu Kristu. Għalfejn jien qiegħed nattendi knisja evanġelika. Għalfejn ngħid li jiena Kristjan. Il-motivi tagħna, ir-raġunijiet tagħna huma imsejsa fl-imħabba lejh. Dik hija r-raġuni vera għalfejn inti disċiplu jew għall-interess personali. Għax ħafna nies il-Ġesu isegwuh għall-interess personali. X'jistgħu jittubbaw, x'jistgħu jiksbu. Irridu nsaqsu il-ġibda tiegħi lejn Ġesu. Hija ġibda smewwitija, hija ġibda li l-Ispiritu Santu ħoloq fija u allura jiena marbut sinċerament ma' Ġesu, jew hija attrazzjoni staġjonali. Hija forsi attrazzjoni għal ftit ta' żmien imma bħalma dari kont inħobb nilgħab id-drafts issa m'għadniex. Ħafna nies il-Ġesu hekk jistmgħuh. Attrazzjoni għal ftit ta' żmien imbagħad daqshekk. Ġesu mela għaw dawn il-ftit disċipli qegħdin jikkritikaw għall-mara forsi issa l-mara hija imbarazzata. Mistħija. Xi qed tisma' dil-kritika għaddejja kontrija. Mriexa. Forsi. U bħalma l-mulej jgħid fil-ktib ta' Samwel, dawk li onorawni jien nonorhom. Dawk li onorawni jien nonorhom. U Ġesu hekk jagħmel. Ġesu konxu ta' dan għalilhom għaliex qed tissikkaw il-mara. Għalfejn qegħdin tħabtuha. Għalfejn qegħdin tħossuha ġġeluha tħossha skomda. Għax opra tajba għamlet miegħek il-foqra dejjem għadkom magħkom. Qed ġibu l-iskuża bil-foqra. Il-foqra minn dejjem kienu fid-dinja u għandkom kull opportunità biex taqduhom u tagħmluhom karità, imma lili. Mhux dejjem għandkom lili.
Il-prioritajiet fejn huma tagħna? Fejn huma tagħna? Ġesu jirrikmanda l-mara. Ġesu jirrikmanda jiddefendija kontra dal-barax ta' kummenti negattivi, ta' dil-kritika raġunata. Milli kemm stajna ngħinuhom il-foqra jħassra. X'ħela. U l-azzjoni ta' dil-mara isejħilha opra tajba. Opra kalos propjament. Kalos bil-Grik tfisser jew tajba, jew sabiħa. Għażel li trid. Forsi tnejn. Hija opra tajba, Ġesu jirrikmanda, ma hija opra sabiħa. Issa, opra sabiħa, poġġja fil-mużew vera. Din tkun preservata. Din ma jistax ikun tintrema jew jiġri xi ħsara. Hija opra sabiħa, opra ta' min jammira. Bejn nistaqsi, il-fatt li għamlet hekk din Marija. Għamlet hekk kienet ippjanata li tagħmel hekk? Jew forsi b'mod spontanju. Ġija f'qalba dak il-ħin u aġġixxiet bl-emozzjoni tal-mument u għamlet dak li għamlet. Sadet kienet waħda minn dawk il-ftit illi emnitu lil Ġesu meta qal illi hu kellu jingħata f'idejn midinbin u jkun mislub u mat-tielet jum jerġgħu. Ara d-dixxipli m'hemmnuhiex dik. Dejjem illi ma fehmuhx, ma kinux jafu x'qed jgħid. Imma jista' jkun dil-mara emnet il-kelma ta' Ġesu. U kienet taf illi issa wasal fil-qrib ħafna biex imut. Fil-qrib. U setet kienet waħda minn dawk illi semetu il-Ġesu jgħid illi se jkun mitluq f'idejn midinbin. U allura femet u apprezzat il-ħtieġa li Ġesu imut għalija. Dak li se jagħmel Ġesu fuq il-Kalvarju qabel irraġunat se jagħmlu għalija biex ħabbibni Malla. U allura meta jekk ikun raġunat hekk ngħidu kemm kellha raġun illi dak il-fujja taħlih fuqu. Il-għaliex dik il-lat stravaganti tagħha illi ħliet il-ħaġa prezzjuża tagħha fuq Ġesu turi l-imħabba stravaganti talla lejna. Hija risponsorjali, hija reazzjoni ċkejkna tal-imħabba infinita li Alla għandu lejna. Jista' jkun però li ma kienx konxja tas-sinifikat tal-att tagħha. Jista' jkun qalba dak il-ħin għamlet dal-att ta' qima u mħabba pura att simboliku sakrifiċjali. Jista' jkun ukoll. Però l-att tagħha jindika ċertament illi il-mewt ta' Ġesu hija l-aqwa espressjoni ta' mħabba ta' Alla lejna. Alla hekk ħabb id-dinja. Kif kitibha Ġwanni hekk ipoġġja fl-ewwel tas-sentenza. Hekk b'dal mod stravaganti Alla ħabb id-dinja. Għax Alla ma bagħtinniex anġlu, bagħat l-ibnu għażiż. Ma frankajx l-istess ibnu. Pawlu fir-Rumani 5 vers 6 jgħidilna illi waqt li konna għadna dgħajfin Kristu fi żmien propizju miet għall-empji, miet għal nies irreverenti, għal nies li ma jridux il-Alla, għal nies ħżiena, għal nies vili, meta konna għadna dgħajfin. Għaliex? Konna għadna dgħajfin għaliex ma stajniex u ma kienx kwalifikat biex aħna nsalvaw lil nafusna. George Whitefield darba qal li huwa ħfef titla fuq il-qamar bħabel tar-ramel milli tmur il-ġenna bl-opri tiegħek. Dan l-att ta' mħabba Ġesu waħdu seta' jagħmlu. U li għamlet Marija kienet it-tweġiba tagħha minn qabel. Għax qal għamlet hekk biex tejjina d-difna. Kienet taf li dan huwa l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li naħki id-dnubiet tad-dinja. Ġesu allura jiddikjara illi d-devozzjoni, l-imħabba,
esagerata ta' dil-mara issir monumentata. Ħaqqa monument li għamlet da. Ħaqqa monument. Għana kumorru l-Furjana jew postijiet oħra f'Malta. Ma l-Furjana hemm il-monument tas-soldati li mietu fil-gwerra, ħaqqhom monument vera, ħaqqhom niftakru fihom dawn li ddefendew il-pajjiżna. Hemm il-monument tal-poeta nazzjonali, hemm il-monument tal-Gran Mastru de Vilhena, forsi ma tantx nafu x'għamlu x'ma'għamilx dan, hemm monument tiegħu. Monument ta' Prim Ministri fil-ġnien, vera? Monument ifisser li dan ħaqqu jkun miftakar. Ħaqqu jkun miftakar. U Ġesu qal li din l-opra sabiħa li għamlet dil-mara ħaqqa li tkun perpetwata, li tkun tibqa' mxandra, tibqa' mingħajr qatt ma tintesa'. Għaliex qed tissekkaw dil-mara jgħid illi tassew ngħidilkom kull fejn huwa proklamat dal-Evanġel fid-dinja kollha li għamlet din il-mara se jkun mitkellem ukoll bħala tifkira tagħha. U hekk qed jiġri. Dal-għodu stess qed jiġri hekk. Ġesu jrid li din il-mara li għamlet tibqa' miftakra. U aħna qegħdin nonoraw ix-xewqa ta' Ġesu illi llum niftakru f'din il-mara illi il-qima tagħha, id-devozzjoni tagħha lejn Ġesu kienet oltre minn normal. Forsi tagħna hija normali, xejn speċjali, ma tibrillax. Ma ta' dil-mara. Il-fama ta' dil-mara Ġesu jrid illi il-fama tagħha tibqa'. Ġesu stess jgħid fi Ġwanni 12 vers 26. Jekk xi ħadd iservini għandu jsegwini. U fejn inkun jien hemm ukoll se jkun is-serv tiegħi. Infatti dil-mara marret tfittxu lil Ġesu fid-dar ta' Xmul imġiddem. Jekk xi ħadd iservini, il-missier se jonorah. Għal xi trid fil-ħajja inti? Li jkollok l-unur tal-Alla, li Alla jħares lejk u jgħid nirrispettah dak il-bniedem. Għaliex? Għax iservi lill-ibni Ġesu. Għax huwa devot lejh. Il-mara hija mudell sabiħ ta' mħabba profonda u profuża, mħabba li tgelgel u tibqa' tgelgel. Missa tkun karatteristika f'kull dixxiplu, fija, fik u f'kull min jgħid li huwa Kristjan. L-att tagħha kien espressjoni tad-devozzjoni sinċira lill-Imgħallem. U kemm jixraqlu l-Imgħallem tagħna? Kollox. Toqgħodx tejjel, toqgħodx tara x'accounts għandek, kollox. Fl-aħħar mill-aħħar x'inhu l-Kristjaneżmu? Forsi kif ikollna nsaqsuha din nagħmlu vox pop, insibu ħafna tweġibiet differenti. Essenzjalment il-Kristjaneżmu l-ewwel qabel kollox huwa relazzjoni ta' mħabba fiduċjali mas-Salvatur tagħna. Relazzjoni ta' mħabba fiduċjali. Inħobbu għax nafdah u hemm bżonn nafdah għaliex huwa s-Salvatur, l-uniku Salvatur mibgħut fid-dinja. U allura irrid infittex il-naqdieħ bħalma hu qiegħda lilna. Vera? Ġesu qiegħda lilna matul ħajtu ħasel is-saqajn tad-dixxipli għax ħadd ma rid jitbaxxa u jagħmel dik il-faċenda umli. Imma dina billi ħa minn fuq ruħna il-ħtijiet tagħna u tabba bihom u nnifsu fuq is-salib. Bħalma qal aktar kmieni il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi ma biex jagħti. U biex jagħti ħajtu bħala riskatt, bħala il-prezz imħallas biex l-sir għad-dnub jinħeles. Il-lealtà u l-ġenerożità tagħna lejn Ġesu huwa l-aspett l-aktar valutat fir-rabta tagħna miegħu. Il-lealtà tagħna li tgelgel mill-imħabba tagħna lejh. Marija hawnhekk ħolqot preċedent li għamlet
baqgħu jagħmlu ħadd ieħor ispirati minnha wkoll forsi. Matul l-istorja tal-Knisja diversi individwi, nies numerużi għamlu sakrifiċċji boloħ għal Ġesu. Irmew ħajjithom għalih. Aħna boloħ maħabba Kristu, min qala? L-Apostolu Pawlu. Imrobbi tajjeb, edukazzjoni fantastika, ma joqsu xejn, stmat minn nies, kulħadd tifaħru, Sawl ta' Tarsu. Ġesu sejjaħlu u l-ħajja tiegħu inqalbet ta' taħt fuq. Kull fejn imur swat, priġunerija, jobsqulu, jgħajruh. X'riedu dan? Għalhekk qal aħna boloħ maħabba Kristu. L-ewwel wieħed. Nistgħu nsemmu wkoll il-Perpetwa, waħda mill-martri favoriti tiegħi ma nafx nistax nitkellem hekk, imma din il-mara u l-qaddejja tagħha Felicitas u xi irġiel oħra mietu martri fis-sena 302 f'Kartaġni. Kartaġni kienet fit-Tunisija tal-lum. U meta missiera sar jaf, mar jappellala offri l-inċens l-istatwa ta' Ċesri biex teħlisha biex ma tmutx. U rrid ngħidilkom illi kellha tarbija li kienet għadha traddaħħa din. Kienet mara nobli, mara sinjura, żagħżugħa, għadha tibda familja. U għalilha offri ftit inċens u għaltu jien Kristjana. Għalilha ma ftit. Għaltu ma nistax inġib ruħi bħalli kieku minix Kristjana. U kienet lesta tieħu l-martirju. Irrinunzjat kollox. Taħsbu ma kienx tħobba t-tarbija tagħha. Għamlet bħal-mara. Aħna bolhom ħabba Kristu. John Bunyan, l-awtur tal-Pilgrim's Progress. Għallu l-ħak tkompli l-priedka, il-Vanġelu, se nixtruk il-ħabs. Għallu l-ħon priedka. Il-Maġistrat għallu, ma m'għandekx familja, għandi familja. M'għandekx il-tfal, għandi tfal. Waħda minnhom jisimha Mary. Kienet nieqsa mid-dawl miskina. Ma tħobbix il-Mary. Bunyan għallu il-Mary nħobba. U nħobba sinċerament. Imma l-imħabba li għandi lejn Ġesu, meta tqabbel l-imħabba tiegħi lejn Mary, l-imħabba tiegħi lejn Mary tidher qisha mibeda. Għamel 10 snin fil-ħabs. Minħabba id-devozzjoni u l-imħabba tiegħu lejn Ġesu Kristu. Il-Konti Nicholas von Zinzendorf, forsi xħud smajtu bih, raġel sinjur, konti, fis-seklu 18. Kellu kellu rikkezzi, kellu risorsi, kemm trid. Ħlihom biex jibgħat missjonarji mad-dinja kollha biex jissapportja l-missjonarji. Għalfejn dil-ħela, u Ġesu jgħid ħarsu lil dawn nies tiegħi. Dawn huma l-eroj li ħaqhom ikunu monumentati. Amy Carmichael mietet fis-sena 1951. Marra li kienet Irlandiża dbati bil-neuralgia, marda, marret missjonarja xorta waħda. L-Indja. Għal 50 sena sakemm mietet, qatt ma reġgħet ġiet l-Ewropa. Baqgħet hemmhekk, isservi Ġesu Kristu, issalva tfal li kienu użati fil-prostituzzjoni tat-tempju tar-reliġjon induistika. Da tfal tant kienu jsiru ħobbuha li kienu jsejħula amma. Mami. Ħliet ħajjita se tibgħat l-Irlanda komda. Ħliet ħajjita. Dawn ma n-nies li ħaqhom mafkar, ħaqhom monument. Amy Carmichael qalet illi tista' tagħti bla ma tħobb u ħafna nies hekk jagħmlu. Tista' tagħti bla ma tħobb. Vera? Biex tidher, biex nisejbek prosit, biex bħala sinjal ta' kburija,
Tista' tagħti mingħajr ma tħobb, imma ma tistax tħobb mingħajr ma tagħti. U x'tat Amy Carmichael, x'tat lil Ġesu? Ħajjitha. Ħajjitha. Martin Lloyd Jones, tabib żagħżugħ minn Wales, jipprometti ħafna, kellu il-prospett illi bil-karriera tiegħu eventwalment isir it-tabib personali tar-Reġina Elisabetta. Xi titset minn hekk? Fama tajba, paga eċċellenti, vera? Darba laqqa l-ħbieb tiegħu qalilhom daqshekk tabib jiena. Ġara. Il-mulej sejjaħli biex nippriedka l-Vanġelu. X'ġen, vera? Martin Lloyd Jones, il-famuż tabib illi ma qiesx il-karriera tiegħu il għaliex kien jaf bħal Marija illi Ġesu valla pena taqdih. Ġesu ħaqqu kull selvizz tagħna. Mhux ftit milli jibqali xi loqma l-awlin ħajti kollha. U ma jistax ma nsemmix il-missjonarju favorit tiegħi C.T. Studd meta kelli 23 sena. ċaħat qalli aqra din l-istorja ħad il-biografija. Ma nafx minn nsejt. Imma dan xelli qalbi da. C.T. Studd, Ingliż li kien plejer famuż tal-cricket, cricketier ġifieri, tal-prima klassi, kellu futur seta' jibqa' l-Ingilterra. Jiela bil-cricket. Iżel famuż. Però għażel li jmur missjonarju fiċ-Ċina, l-Indja u l-Kongo Belġjan. Darba qal la darba Ġesu Kristu u Alla u miet għalija m'hemm ebda sakrifiċċju kbir biżżejjed għalija biex nagħmel għalih. Irraġuna miegħu. Għandu raġun jew le? U dik hija l-kwotazzjoni favorita tiegħi illi personalment xelitli il-modi qudiemi. Dawn ma nies li ispiraw ruhom minn din il-mara mhux vera. Minn din il-mara li tat l-aħjar għal Ġesu. Forsi int għadek iżżomm dak il-kunjett tal-alabastru għalik u tridu għalik u għax tirraġuna illi dan jien faddalt għalih u jien ksibtu u allura ngawdih jien. U forsi hemm bżonn tagħmel issa l-pass li jmiss illi tiksru u tferraw fuq ras Ġesu. Għax ixraqlu. Abbassu l-fwiħa. X'tiswa l-fwiħa fil-ħam l-aħħar. Għal Ġesu jnitlaq kollox lilu nofrijen. Dejjem nafda, inħobb lilu nservi għattajjen. Amen.